157 ristorant u stabbiliment qalu li huma lesti diġà li joperaw taħt il-protokolli li ħabbar il-Gvern brabta mal-ftuħ tal-istabbilimenti u ristoranti minn nhar il-ġimgħa li ġej. Dan żvelatu l-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli fil-ħin tal-mistoqsijiet fil-Parlament l-4 filgħaxija. Hija qalet li għand l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu daħlu ma' 800 telefonata fejn ġiet spjegata l-informazzjoni meħtieġa. Saħqet li aktar minn 150 ristorant u kafetterija laqgħu dawn il-protokolli u talbu biex jissirhom ispezzjoni mill-uffiċjali tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Intant kif bdew l-ispezzjonijiet mill-MTA fir-restoranti u l-istabbilimenti sabiex jingħatalhom iċ-ċertifikat li jistgħu jibdew joperaw, One News segwa mill-qrib waħda minn dawn l-ispezzjonijiet f'stabbiliment tal-ikel ta' Sliema. Fost oħrajn stajna nsegwu l-uffiċjali jkejlu d-distanza bejn l-imwejjed u s-siġġijiet fil-waqt li jaċċertaw li l-istabbiliment kellu dak kollu li jitolbu l-protokolli stabbiliti. L-uffiċjal tal-MTA Omar Xwiereb spjegalna li mill-ispezzjonijiet kollha li saru sa issa jidher li ħafna mill-istabbilimenti huma mħejjija sew. Minn laqgħana bdejh miftuħa, kien preparat is-simi, anke fil-fatt kont sorpriżi naw kollega tiegħi. Meta ċħajna sibna li 3 kwarti l-affarijiet li tlabna kienu ġa lesti. Għaliex għax kienu determinati li jiftħu. Fil-fatt is-Sur Xwiereb spjega wkoll uħud mill-kriterji ewlenin li jridu jissodisfaw dawk li jixtiequ jiftħu l-bibien għall-pubbliku. Kriterji li jridu jkunu segwiti sal-inqas dettal sabiex jingħata ċertifikat uffiċjali mill-MTA. Minn laqgħana bdejh miftuħa, kien preparat is-simi, anke fil-fatt kont sorpriżi naw kollega tiegħi. Meta ċħajna sibna li 3 kwarti l-affarijiet li tlabna kienu ġa lesti. Għaliex għax kienu determinati li jiftħu. Xwiereb semma wkoll l-importanza li l-impjegati tal-istabbilimenti jilbsu l-maskri u l-visors jiddisinfettaw l-imwejjed jagħmlu użu minn pakketti ta' kondimenti li jintremew mal-ewwel u li jżommu l-ambjent nadif u diżinfettat. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' sit tal-istabbiliment li kien qed jiġi ispezzjonat hekk kif spjega l-preparazzjoni f'dawn l-aħħar jumejn. Il-bieraħ batunna email tal-MTA kien hemm kollox spjegat perfett. Aħna printjajna l-lista u bdejna naqtaw waħda waħda, bdejna nixtru l-visors. U baċtajna mill-ħubżar, ketchup, majonez, kollox tal-pakket, najdilom, disposable. U baċtajna l-aprons u bdejna naqtaw mill-lista. U baċ meta konna l-esti ċempenilom, aħna l-MTA għadnilom l-esti biex tamlu l-inspection. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.